Jiena Adrian Gomez Blanco, direttur f'dil kumpanija jisimha Malti Event Services Limited. Aħna noperaw diversi tipi ta' vending machines, drinks, snacks u kafe. Il-vending machines jiġu mitluba l-iktar f'postijiet ta' xogħol tal-gvern, privat, banek, ħafna hotels, uffiċċji tekniċi, kull settur tista' tgħid jeżisti naqdu. Naħdmu ħafna fil-Horeca wkoll. Horeca hija hotel, restaurant and catering. Aħna għandna tim tajjeb ukoll biex nagħmlu servicing agreements il dawn il-kumpaniji. Naqdu franchises kbar bħal Starbucks, Costa Coffee. Peress li request tal-vending machines dit tikber u xi kumpaniji barranin u azzjendi anka tal-gvern dew jevolvu u jikbru. Dejna nindunaw iktar kemm importanti li jkun hemm ċertu livell ta' health and safety fl-operat tagħna. Peress li aħna nidħlu fl-offiċini tagħhom, kellna request u daw qalulna wieħed mir-requirements biex intom tistgħu tidħlu f'dan l-istabiliment huwa li jkollkom Health and Safety Certification. Ovvjament din hija azzjenda importanti għalina, hija kbira fejn jaħdmu ħafna nies u xtaqt jiena li nkun hemm u xtaqt ukoll illi jkolli n-nies jaħdmu hawnhekk attrezzati fil-Health and Safety wkoll għax nemmen li huwa benefiċċju għal kulħadd. U għalhekk bdejt infittex biex nara kif ħanabdejtja l-kumpanija b'dan is-certification. L-istandard tal-ISO 45001 lilna jigwidana kif għandna naħdmu fir-rigward ta' Health and Safety tal-kumpanija bl-istaff u bin-nies ta' madwarha kollu up to standard u kif suppost. Biċ-ċertifikazzjoni wkoll ħadd vantaġġ li fuq il-post tax-xogħol kulħadd jaf kif irid jaħdem iktar. Ovvjament, jekk kien hemm xi riski jew hekk naqsu immens, spiċċaw kważi, u għandi n-nies iktar komdi ekonomikament għeni wkoll biex nagħmel tenders tal-gvern, tenders ukoll privati, daħħalt iċ-ċertifikat fil-portafolju u kien hemm iva kumpaniji stabiliti u internazzjonali anke ġifieri bħal banek, eċċetera, li malli raw iċ-ċertifikat ġejt magħżul biex nagħti s-servizz tagħna lil dawn il-kumpaniji. ċertifikazzjoni damet jisu 6 xhur bejn wieħed u ieħor. Ovvjament tittara li tlaħħaq max-xogħol u l-affarijiet. Fl-aħħar mill-aħħar dan kollu huwa aġit għalina. L-istepp kienu ta' għajnuna kbira, kienu ħafna stimulanti fil-bidu li kien hemm ikun hemm bżonn għax kienu affarijiet ġodda, l-għajnuna hija konsistenti u regolari. Serħan tal-moħħ li għandi huwa li l-ħaddiema meta hemm barra jiġru għand in-nies u fit-toroq u ġew Malta kollha jafu l-miżuri li għandhom jieħdu ħsieb biex huma ma jweġġawx, biex huma ma jdejqux il-ħadd ieħor, biex ma jweġġawx il-ħadd ieħor. Ovvjament ix-xogħol jitkompla b'ritmu normali. U qed nara wkoll ħafna iktar serenità u konfidenza fuq il-post tax-xogħol li nemmen li ġew ukoll minn din iċ-ċertifikazzjoni. Jiena nirrekomanda ħafna li jsir din iċ-ċertifikazzjoni, ir-raġuni hija li għal peace of mind ta' min jimpjega u anke għal ħaddiema wkoll. U nemmen li kif mixja d-dinja u kif sejri l-affarijiet jekk irid jikkompeti f'suq fejn hawn kumpaniji lokali u barranin hemm bżonn illi tkun hija attrezzata għal dawn l-affarijiet ukoll.